L-aċċess għall-ambjent san u spazju ħodor fil-qrib qed isir aktar faċli u immedjat grazzi għal Parks in Malta, web ġdida li tippermetti l kulħadd jiskopri aktar minn 200 spazju miftuħ, ġnien jew park madwar Malta u Għawdex. Din il-web żviluppata minn Project Green tipprovdi informazzjoni dettaljata dwar kull spazju ta' rikreazzjoni. Min jekk ikunx aċċessibbli għal siġijiet tar-roti se jekfihx lok inklusiv, outdoor gyms, faċilitajiet sanitarji pubbliċi jew żoni għal picnics. Lebt faslet mod li tkun informattiva u sempliċi biex tintuża u tagħti l-aċċess li bil-permess tal-utent tara fil-post fejn jinsab u tigwida dwar xi spazji miftuħem fil-madwar li jista' jżur. L-utenti jistgħu jaraw ukoll attivitajiet li jkunu skedati li jsiru fl-ispazji miftuħa rispettivi. Dawn id-dettalji ngħataw waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema tal-Baġit Ekonomija b'saħħitha futura l-uliedna, indirizzata mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru tas-Saħħa Ġewwed Bela, illi żewġu setturi rispettivi u rew ir-rwol ewlieni li l-ambjent għandu fil-promozzjoni tas-saħħa mentali. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-budget tas-sena d-dieħla jagħti l-aktar allokazzjoni kapitali li qatt ingħatat lill-Ministeru għall-Ambjent b'fond ta' 275 miljun euro, żieda ta' 26% f'sentejn. Qegħdin nitkellmu dwar allokazzjoni ta' 5 darbiet aktar mis-sena 2012. Daqshekk nemmnu fil-ħtieġa ta' ambjent aktar b'saħħtu u qegħdin nitkellmu dwar l-ambjent fis-sens wiesa' tiegħu. Ovvjament pilastru ewlieni tiegħu huwa l-ispazju miftuħa fejn għandna allokazzjoni b'saħħitha ħafna biex inkomplu għaddejjin biktar proġetti. Fil-fatt hawnhekk innutat kif mill-bidu tal-leġislatura tlestew aktar minn 60 proġett ta' spazji miftuħa u għaddej xogħol fuq aktar minn 30 oħra. Il-Ministru Ġewwed Bela nnota kif l-allokazzjoni ta' fondi għall-Ministeru tas-Saħħa f'dan il-budget hija waħda rekord ta' 1.7 biljun euro. Saħaq li parti sostanzjali minn din is-somma se tmur għas-saħħa mentali, fost oħrajn bitla ċentri ġodda li joffru servizzi ta' kura u prevenzjoni fil-komunità. Ġo kull parti ta' Malta u issa wkoll Għawdex ħajkun hemm ċentri li joffru il-mental health first aid. Dan huwa kruċjali għal prevenzjoni. Imma qegħdin fi spazju aħdar illum, spazji ħodor, ambjent miftuħ sabiħ, iservi biex aħna neżerċitaw ruħna aktar fiżikament u ovvjament dak ħajħall impatt tajjeb fuq il-benesseri mentali wkoll. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jżur is-sit elettroniku parksinmalta.mt.